kemm nixtieq li ninvestak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' dawk li huma lejk ingrati, ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatla tinsini fidi u tama kattar fija bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek, iħeġġiġna b'imħabba qaddisa, ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem il-mulej ma'kom. Issa dritt wara l-adorazzjoni se nagħmlu it-talba tal-għasar, se jkollna l-kodba, hija talba sabiħa tas-salmi ngħiduha quddiem Ġesu fl-Ewkaristija fil-bidu ta' dan ix-xahar għażiż iddedikat lit-twelid tal-Verġni Marija. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu.
imbirku l-mulej. Nsibu paġna 127, 1-7. bil-wifqa. Oh Allah, ejja ehli jisni, mulej fit-texenni. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Niżu ħajru lejli tajtna, jum ta' xogħol fil-għalqa tiegħek, frott il-ħidma nofruh lilek, pal għaddejja umli tiegħek. Rodalek il-ħlas imwiegħek, lil-ħaddiema li dek sewwa, biex ifarru l-min qabbadhom, sit ħanin u qalbu tajba. Int li jiet issejħinna, għax las kbirem jistennina, inna nerfu l-pis li misna, kun isser wara d-batija. Ġieħu sebħal dejjem Kristu, sultan twajjeb jintrat lilek, lill-Missieru lill-Ispirtu, difensur u faraġ tagħna. Amen. Nodu bil-qeda. Mulej, eħlis lil ħajtem il-mewt u l-riġlejja mitfixki. Inħobb il-mulej, għax sema leħen it-ħannin tiegħi. Għalli xutani widen fil-jum li fih sejjak. Il-ħbula tal-mew dawruni, l-irbejt tal-imwiet ħakimni, fin-niket u lem sibt ruħi. Imma jisem il-mulej sejjak, mulej nitolbok salvani. Ħanin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna. Iħares id-dajfa l-mulej, jiena kont makus u uħel isni. Erġa' ruħ tiegħi għal-mistrieħ tiegħek, għax il-mulej għamillek il-ġid. Għax mill-mewt ħelis lil-ħajti, lill-għajnejja midmuħ u l-riġlejja mitfixkil. Jien nimxi qudiem il-mulej
fl-art tal-ħajjin. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Flimkien, mulej eħlis lil-ħajti mill-mewt u r-riġlejja mitfixkin. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Nerfa' għajnejja lejn l-oljiet, mnejn se tiġini l-għajnuna? L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonos dak li jħarsek. Ara, la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael. Il-mulej u dak li jħarsek, il-mulej u id-del tiegħek fuq l-emintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. Iħarsek il-mulej minn kull deni u iħarislek ħajtek. Il-mulej ħarsek fil-ħruġ u d-dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Sewwa u veri triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Gbaru tal-aġeb l-emejjel tiegħek, mulej Alla li tista' kollox. Sewwa u veri triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Min mulej ma jibżax minn ismek, min ma jsebħux. Għaliex int waħdek qaddis u l-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek għax magħrufa saru l-ġudizzi tiegħek. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sewwa u veru it-triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Aħna nagħlmu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal mill-bidunet għas-sebt tagħna. Erf li jebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu, għax kieku għarfuh qatt ma kienu se jsalbu l-mulej tas-sebt. Imma bħalma hu miktub, aħna nħabbru dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet. Dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem u li Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Għax lilna Alla u rjulna permezz tal-Ispirtu. Nirriflettu fuq din il-frażi tant sabiħa, imma bħalma hu miktub, aħna nħabbru dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet. Dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem u li Alla lesta għal dak li jħobbuh. Eżis id-dinja hija mimlija ġibdiet u xewqat. Ma hawnhekk San Pawl qed jurina illi xejn mu ħajpaxxi il-għajn daqs dak li hemm jistennija, dak li għajn qatt ma rat, dak li widna qatt ma semet, dak li qatt ma tnissel f'qalb tal-bniedem. Il-mistoqsija li nagħmlu kull wieħed minna x'hemm jistennina barra dawn il-ġibdiet li nafu bihom, dan il-ħajriet li nafu bihom. X'hemm aqwa minnhom? U aħna nafu li aħna imsejħejn għal din il-glorja, għal din il-paċi, għal din il-ħajja taslim. Ejjew inxettlu fina xewqa ikbar din l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Settembru u din l-okkażjoni li għamilna l-qudiesa votiva ta' qalb ta' Ġesu biex minn din il-qalb ta' Kristu aħna nitalmu iktar x'inhuma s-sentimenti li jagħtu l-paċi u s-sliem lill-qalb tagħna, iktar minn dawk is-sentimenti u l-ġibdiet li niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Bil-wifqa ngħidu responsarju qasej. Kristu miet għal dnubietna biex iressaqna lejn Alla. Kristu miet għal dnubietna biex iressaqna lejn Alla. Tawh il-mewt fil-ġisem imma ħa il-ħajja fir-ruħ. Biex iressaqna lejn Alla. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kristu miet għal dnubietna biex iressaqna lejn Alla. L-antifona. Ftakar mulej fil-ħnina tiegħek bħalma wieħed lill-missirijietna. Il-klim tal-kantiku ta' Marija l-Magnificat qiegħed paġna 12. Rujt faħar il-kobor tal-mulej
u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħdajne fuq ċogon tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ liħin. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejkni. Mela kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onjabatom il-barra b'xejn. Ħasib Izrael għaddej tiegħu, għal-ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lil-missirijietna, bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lil-missiru lil-liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ftakar mulej fil-ħnina tiegħek bħal-mawiet lil-missirijietna. Imbirku lil-Kristu Sidna li fit-tjieba u l-ħnina tiegħu jixxotta d-dmuħ ta' minnu fin-niket. Nitolbuh bl-imħabba kollha u bl-umiltà ta' qalbna mulejħenna l-poplu tiegħek. Mulejħenna l-poplu tiegħek. Mulej Ġesu, inti l-farax tal-imsejknin, għati kas tal-biki tal-foqra tiegħek. Mulejħenna l-poplu tiegħek. Alla ħanin, jasal qudiemek it-tnejn tal-moribondi, ibatilhom l-anġlu tiegħek biex jieqaf magħhom. Mulejħenna l-poplu tiegħek. Għamel li l-eżiljati u r-refuġjati kollha jħossu l-providenza tiegħek, reġġakkom lejn art welidhom, sama tilqakkom fil-patrija tas-sema. Mulejħenna l-poplu tiegħek. Għati il-grazzja lil midin bejn imsejkna biex jintrebħu minn imħabtek, erġa' ħabbibhom miegħek u mal-Knisja tiegħek. Mulejħenna l-poplu tiegħek. U rrit jubejtek l-inħutna l-mejtin u salvom, ħajkollhom ix-xorti li jiksbu l-fidwa sħiħa. Mulejħenna l-poplu tiegħek. Niftakru b'dawk il-persuni illi wednihom it-talb tagħna, persuni illi għandhom bżonn ħafna tal-faraġ u l-ħnina u l-modrija tagħha, speċjalment persuni li għaddejjin mixi mart serju. Niftakru wkoll f'din il-pandemija ta' żmienna li ħolqot diffikultajiet kbar, speċjalment fost il-persuni vulnerabbli u l-persuni esklużi u l-persuni anzjani. Tolbu għalihom. Hemm ħafna foqra illi jekk qabel ma kellhom xejn iktar u iktar issa m'għandhom xejn iktar u minħabba diffikultajiet fl-ekonomija huma l-iktar li jsofru. Nippreżentaw lil dawn il-persuni u fl-istess ħin irroddu ħajl lill-Alla talli qiegħed jieqaf magħna fost dan it-tiġrib kollu. Nitolbuh biex dan il-mument ikun mument ta' tisfija personali u ta' ritorn lejh. Fiskiet ta' qalbna irresqu dawn l-intenzjonijiet tagħna. Ew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna ġnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la danniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla fl-iskandlu tas-salib
inti urejt mod tal-aġeb l-erf tiegħek bla qis. Għamili nifmu sewwa l-glorja tal-feddej tagħna fil-passjoni tiegħu biex qatt ma jinqosna l-kuraġġ li niftaħru bis-salib tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u jekk jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Dal-misteru ħarku btejna ejjew la nadura dimi riti ġodda surit odma jispiċċaw bit-twemmin qalbna nħossu dak li sile jaraw li l-Missir roddu liben qalbna la kull tifhi lejom adbe rikta qalbna imħabitna fuq itti li l-Ispirtu li ġej minnom ħajruko xejnin azgbi. Amen. Nitolbu o Alla li fda s-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikum imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlob glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġunus kollha. U jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefatturi kollha ta' din il-Knisja u tagħna
مصير ناري انت في السماوات يتقدس اسمك تجي سلطنتك يكون لترتينتك في السماء يقدر في الأرض سلام عليك ماريا بالغراتيا مملية المولاي معك مباركة انت في وسط النساء مبارك الفروت الجفتيك جسوم أتيهم مولاي المستريح تديم يستريحوا وما في سلام الليلة الطيبة لكل هاد